Sas-sajf, it-telf tal-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta hija fil-aħħa il-130 miljun euro. Dan intqal f'rapporti li der fil-faċċata tal-Gazzetta Malta Today fejn issir analiżi anke tal-ispiża li se jkollha toħroġ il-kumpanija Free Funds wara li tħassru numru kbir ta' titjiriet. Jidher li l-effett dirett tal-COVID-19 fuq l-Air Malta se jitla' għal 100 miljun euro għalkemm sorsi oħra qed jindikaw li din id-daqqa taf tkun sansitra akbar. Hemm ukoll spejjeż ta' 30 miljun biex il-kumpanija tħallas lura biljetti li kienu inxtraw qabel faqqa l-coronavirus. Din il-ġimgħa l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-bdoti tal-Air Malta saħqet li l-Gvern qed jagħmel dikjarazzjonijiet fażulli għaliex lis-senior management għatawlhom biss 10%. Dan intqal wara li l-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri illi għandu l-Air Malta taħt il-portafol tiegħu saħaq illi xi ħadd qed jipprova jagħmel hijack tal-linja tal-ajru. U jien mhux se nippermetti li wħud individwi partikolari jħajġekjaw l-Air Malta jew b'xi mod jagħmlu l-Air Malta tagħhom. Il-bdoti qalu li dan id-diskors tal-Ministru mhux f'postu fid-dawl taċ-ċirkostanzi li sabu ruħhom fihom l-impjegati tal-Air Malta ħaddiema illi minn dejjem wettqu dak mitlub minnhom b'diliġenza li ma bħala. L-Alpa spjegati li lura fl-24 ta' Marzu hija ġiet imsejħa flimkien ma' unions u assoċjazzjonijiet oħra għal laqgħa urġenti mal-Kap Eżekuttiv tal-Linja tal-Ajru Nazzjonali. L-Alpa qalet illi l-aġir f'din il-laqgħa kien l-ewwel indikazzjoni dwar kif l-affarijiet kienu ser jimxu b'erq u gideb.